L-aktar fattur li qed iħasseb lil poplu Malti u Awċi bħalissa huwa l-għoli tal-ħajja. Stħarriġ mefrux fuq il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea imħejjim il-Kummissjoni Ewropea nnifisha juri li żidiet fil-prezzijiet u fost l-aktar żewġ affarijiet li qed jinkwetaw lil Maltin. L-istħarriġ jgħid li 52% tal-Maltin li wieġbu għall-mistoqsijiet semmew l-għoli tal-ħajja bħala waħda mill-aktar żewġ affarijiet li qed jinkwetawhom, perċentwal li qrib il-medja tal-Unjoni Ewropea ta' 54%. It-tieni l-aktar ħaġa ta' tħassib u l-ambjent u t-tibdil fil-klima, 24% tal-Maltin semmuh bħala wieħed mill-aktar żewġ fatturi ta' tħassib meta mqabbel mal-15% li hija l-medja fl-Unjoni Ewropea. Is-sitwazzjoni internazzjonali tħasseb li l-14% tal-Maltin ftit aktar mill-medja ta' 12% fl-Unjoni Ewropea. Intant il-kriminalità wkoll qed tħasseb lil poplu Malti ferm aktar mill-popli l-oħra tal-Blokk Ewropew. Dan hekk kif f'Malta 12 minn kull 100 persuna jinsab inkwetat bir-rata ta' kriminalità, id-doppju tal-medja Ewropea li tinsab fil-livell ta' 6%. U fil-waqt li 8 minn kull 100 fl-Unjoni Ewropea jaħsbu li l-immigrazzjoni hija fost l-aktar żewġ fatturi inkwetanti għalihom, anke hawn il-Maltin huma aktar inkwetati mill-bqija tal-Ewropej. Bi 12% oħra jimmarkaw l-immigrazzjoni bħala waħda mill-aktar żewġ affarijiet li qed tħassibhom. 8% tal-Maltin isemmu t-tassazzjoni f'pajjiżna bħala waħda mill-aktar affarijiet li tinkwethom, meta fl-Unjoni Ewropea il-medja hi ta' 5%. U d-dejn tal-gvern u l-pensjonijiet huma żewġ fatturi oħra li semmew il-Maltin. 9% tal-Maltin fil-fatt semmew id-dejn tal-gvern bħala wieħed mill-aktar żewġ fatturi preokkupanti u 9% oħra semmew il-pensjonijiet meta mqabbla mal-medja ta' 7% fl-Unjoni Ewropea.